Dimostrazzjoni bil-bambin. Xi tfisser għalina? Din is-sena rrid li tagħmlu dimostrazzjoni bil-bambin tal-miliet. San George Preka esprima din ix-xewqa fl-1921. U hekk bdiet id-dimostrazzjoni bil-bambin f'Malta. L-ewwel dimostrazzjoni saret fil-Ħamrun biex bija ta' bambin li l-membri jisselfu mingħand Patri Franġiskan konventwal. Ħarġu bil-bambin ikantaw u akkumpanjawh bil-weraq tal-palm u taż-żebbuġ u fanali tal-vjatku. Dun George kien żera żerrija li f'qasir żmien kibret u firxet il-frijej tagħha fil-bliet u rħula ta' pajjiżna. Illum bil-ħerqa nistennew lejlet il-miliet biex flimkien nieħdu sehem f'din id-dimostrazzjoni. Illum ejjew nieqfu u mill-ġdid nistaqsu xi tfisser din id-dimostrazzjoni. X'kellu f'moħħu Dun George meta esprima x-xewqa tiegħu? Min jorganizza dimostrazzjoni juri dak li hemm mistur fil-qalb tiegħu u jurih b'mod konvinċenti. Il-qalb ta' Dun George kienet baqbaq quddiem il-misteru ta' Alla li sar bniedem. U kieku wieħed jirrifletti serjament fuq din l-imħabba eċċessiva ta' Alla lejn il-bniedem li tagħna li ben wieħed tiegħu u seta' li nkunu ħud Kristu u li jitallam. Bħal San Franġisk, Dun George jikkontempla l-misteru tal-inkarnazzjoni u jsib li ma jistax iżomm għalih il-ferħ u l-istaġib li jara fi Kristu tarbija. Dan hu s-Salvatur tad-dinja. Li ta' l-bnedmin is-saħħa eterna u onur li ħadd ma jista' jifhem. Dun George ma jqisx il-miliet festa tfal, iżda festa għal kull bniedem li ġie mifdi minn Kristu. Parrajja li joħorġu mill-ar u jmorru lura jsebbħu u jfaħru l-Alla għal kull ma semgħu u raw, Dun George joħroġ mill-kontemplazzjoni tal-misteru tal-inkarnazzjoni u jgħaddi għall-azzjoni. Bħall-Apostlu Ndri li jħabbar lil ħuħ Pietru li sibna l-Messija, hekk ukoll Dun George ma jkunx bikwietu jekk ma jħabbarx bleħen qawwi dan hu l-Messija. Id-dimostrazzjoni tal-bambin hi Epifanija, id-dera ta' Alla li sseħħ fit-toroq ta' pajjiżna. Fil-għażla ta' dimostrazzjoni bħala mod kif ixandar il-Verbum Dei, f'Dun George naraw paradoss. Kif jista' jkun li dan il-bniedem kwiet li b'konvinzjoni tambar il-chiasso non fa bene e il bene non fa chiasso ħolhom b'dimostrazzjoni? Kif seta' li l-membri joħroġu mill-qasam sabiex idoqqu, ikantaw u jħabbru li l-iben tal-Alla sar bniedem? Kif ħadd ma stenna li Dun George jorganizza dimostrazzjoni, ħadd ma stenna li Alla li jista' kollox sar bniedem, twieled u der fostna biex permezz tiegħu tingħata l-paċi bejn Alla u l-bnedmin. Lejliet il-miliet ikunu bosta li ma jixirfux la fi triq, la fuq l-adba u wisqanqas fil-gallerija. Il-proporzjon tan-nies li b'xi mod jipparteċipaw fid-dimostrazzjoni tal-bambin huwa tassew żgħir meta nqabbluh mal-ammont ta' nies li jipparteċipaw fil-festa tar-raħal. Hemm bosta raġunijiet wara din l-osservazzjoni. Ewlenija fosthom ir-realtà ta' nies aljenati. Il-frażi li għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda tibqa' attwali. Imma l-bambin fit-toroq jibqa' jħabbat il-qlub bl-istess mod kif permezz ta' Giuseppi ħabbat fil-lukandi ta' Bethlehem. Oħrajn jifirħu bid-dimostrazzjoni tal-bambin għax iqisuha parti essenzjali mill-folklor Malti tal-miliet. Oħrajn japprezzaw l-aspett tradizzjonali tagħha
u jaraw kif jagħmlu biex isostnuha li ma jmurx tinqata' mir-raħal. Bla dubju, iżda, inkunu ħafna aktar intonati mas sentimenti ta' San George Preka jekk fi xbija tal-bambin fit-toroq tagħna naraw sinjal tal-imħabba tal-Alla għalina. Inxebbħu lil dan il-bambin ma' dak li Trevor Zara jsemmi fil-poeżija il-presepju ta' Xmun. Fil-poeżija il-bambin imur dawra fil-pajsaġġ tal-presepju u minn taħt il-kulur li ma ħassew jaqra l-aħbarijiet ta' inġustizzji, violenza, kilba għal poter, gwerer u erf ħaġa oħra. Fil-poeżija il-bambin jidħol f'qoxortu u jmur lura lejn l-ar, jitla fil-maxtura u jorqod nasa fonda. B'kuntrast, ix-xbija tal-bambin tad-dimostrazzjoni turina bambin bajnejh u bidejh miftuħa jixed li hekk Alla ħabb il-bniedem li tal il-liben il-waħdini tiegħu biex kull min jemmen bih ma jintilifx u jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej iterraq fit-toroq tal-ħajja li jostili għalih. Toroq tal-ħajja li fihom hemm l-Erodi li jibqa' jagħmel ħiltu biex jeqret l-innoċenza sabiex jiżgura l-post privileġġjat tiegħu. Erodi li jgħidilna Remove Christ from Christmas. Erodi li kasbar il-manswiet b'immaġini ta' violenza. Li kasbar is-safa b'immaġini mhux xierqa. Il-bambin jimxi fit-toroq fejn hemm is-sedien tal-lukandi. Nies li jmexxu l-aġenda moħbija tagħhom biex iħaxnu bwiedhom. Nies li bl-iskuża ta' korrettezza politika jippruvaw inessu l-preżenza ta' Kristu. Nies li jippruvaw jipperswaduna b'mod fin li l-abort, id-divorzju, iż-żwieġ bejn il-koppji tal-istess sess u l-eutanasja fost l-oħrajn huma drittijiet fundamentali. Tibqa' għalhekk tidwi l-frażi li l-kelma ġiet f'dara u niesha ma laqgħuhiex. Iżda x'ħin ix-xbija tal-bambin tixref il-barra mill-bieb tal-qasam, nisimgħu tidwi b'qawwa fil-frażi ta' Iżajija, il-poplu li kien miexi fid-dlam rada u l-kbir. Huwa dan il-bambin li jrid imissi l-qlub tan-nies, nies bilanċ għall-realtà minflok dinja virtwali maħluqa minn moviment modern li joffri x-xejxi għal ftit ħin u wara ma jħalli xejn għajr vojt u frustrament. U llum għad għandna bżonna id-dimostrazzjoni u se jibqa' għandna bżonna bla dubju iwieġbu iva. Anzi qatt daqs illum ma kien meħtieġ li xbija tal-bambin tibqa' twassal messaġġ ta' tama fit-toroq tagħna. Fil-frażi illum tweldilkom Salvatur, il-kelma illum turi li l-inkarnazzjoni ta' Kristu tisboq il-limiti ta' spazju u żmien. L-inkarnazzjoni hija attwali għax l-effett tagħha jibqa' tul iż-żminijiet. Il-bniedem modern, il-bniedem li jrid prova ta' kollox, qed isibha aktar diffiċli imur lil hemm mid-dinja tiegħu biex jidħol fid-dinja ta' Alla. Għalhekk ix-xbija tal-bambin tibqa' twassal il-messaġġ li llum tweldilna Salvatur. Lillum jiena u int għandna l-possibilità li narfuh u nilqgħuh. Bħal Dun George, aħna mill-kontemplazzjoni tal-ġrajja tal-miliet irridu naslu għall-azzjoni. Id-dimostrazzjoni tal-bambin nibqgħu nagħmluha kuljum bil-ħajja awtentika ta' nsara aktar milli bix-xbija tal-bambin. Id-dimostrazzjoni issir aħna u nterqu mat-toroq tal-ħajja fil-familji tagħna, fuq il-land tax-xogħol u fil-postijiet tar-rikreazzjoni. Li nkun apostlu tal-inkarnazzjoni tfisser li bħal Kristu nkun hemm għalik. Lest li nagħtik il-ħin tiegħi, nagħtik saħħti, nagħtik imħabbti u nagħtik ħajti bl-istess sentimenti ta' Ġesu
meta jgħix fid-dinja. L-aħbar tal-Verbum Dei trid tkun in-nar ġo qalbna li jqabbad nirien oħra. Nar li jrid jaqbad f'kull qalb li lesta tilqa' lill-Messija. Dun George ħareġ il-bambin fit-triq. Aħna jeħtieġ li ma nsakruhx lura bejn erba' ħitan. Jeħtieġ li nibqgħu nfittxu l-ispazji ġodda li l-bniedem joħloq għalih biex ngħinu lil Kristu jitwieled hemm. Fl-iskola ta' Bethlehem, Dun George jgħidilna li aħna nimtlew bil-faraġġ ħin niftakru illi Kristu huwa wieħed mill-aħwa tagħna li ndaħal għalina biex isalvana. Jalla qalbna tbaqbaq biex dan il-faraġġ jimla il-qalb tagħna u bekk naqsmuh mal-oħrajn.